Irridu nħarsu lejn l-impatt ekonomiku kollu fuq il-vulnerabbli u kif dan qed jaffettwa l-ġustizzja soċjali. Hekk sostniet il-professur Mari Brigulio fil-Parlament ta' Malta waqt konferenza li saret fuq inizjattiva tad-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo li nida l-ksib il-qudiem b'dinjità fejn diversi persuni tkellmu dwar il-kapitlu tagħhom f'dan l-ksib u kif pajjiżna qed jaffaċċja diversi inġustizzji soċjali. Mari Brigulio fl-intervent tagħha tkellmet dwar id-differenza bejn il-ġid fil-but u l-ġid soċjali. M'għandniex inħarsu biss lejn dawk il-miżuri li speċifikament ikunu immirati lejn il-vulnerabbli. Jiġifieri ma niftħux biss il-kapitlu li jgħid għall-vulnerabbli ħanamlu dawn, irridu nħarsu wkoll lejn l-impatt tal-miżuri l-oħrajn kollha, l-impatti sekondarji fuq il-vulnerabbli. Enni Camilleri tkellem dwar koppja anzjana li spiċċaw bla saqaf fuq rashom, hekk fil-pensjoni tagħhom tgħod biss għal 1400 euro. Dan fil-waqt li tefa' dawn fuq diversi persuni homeless li jgħixu f'karozzi u garaxxijiet. Strateġija nazzjonali biex nies illi huma bla saqaf fuq rashom jingħataw id-dinjità, jingħataw l-aċċess, jingħataw ir-rifuġju illi hemm bżonn li jistħaqilhom. Kerċerri qal li l-akkomodazzjoni saret sfida għal kulħadd. Din il-problema ssir dejjem iktar qar meta l-istat ma jagħtix l-għajnuna meħtieġa minkejja li hemm soluzzjonijiet differenti li jistgħu jiġu implementati. Il-bżonn ta' azzjoni deċiżiva min-naħa tal-istat hija ċara. Anzi, jista' saħansitra jingħad li l-istat diġà qiegħed jaġixxi tard. Madankollu, il-pressjoni li qed jaffaċċja minn ċerta bnadi biex dan ma jagħmel xejn hija kbira. Għaw min għandu kull interess li dawk li jinqabdu barra mis-suq ma jsibux post fih. Matthew Attar tenna li s-suq tal-akkomodazzjoni nbidel ħafna matul dawn l-aħħar snin u spjega li mhux biżżejjed li tagħti l-għajnuna hekk kif hemm bżonn riformi li jindirizzaw l-inugwaljanzi fil-pajjiż. Għandna nimbuttaw ukoll għal riformi strutturali ħalli dawn il-problemi kemm jista' jkun jonqsu. U fil-futur nixtiequ nemmnu aħna kif semma tajjeb Kert li iva l-gvern għandu jkollu rwol aktar attiv fil-provista tal-proprjetà. Robert Louis Fenix staqsa jekk il-ġid li tant jiftaħar bih il-gvern hux qed jasal għand kulħadd u tkellem dwar idejat differenti li jistgħu jgħinu fosthom estensjoni ta' servizzi b'xejn u vouchers simili sa dawk li kienu jingħataw fi żmien il-COVID. Issa huwa ċans li nibdew nesperimentaw bit-trials sabiex insibu l-aħjar soluzzjoni ta' pajjiżna. Malta pajjiż żgħir, komunitajiet u rabtiet familjari b'saħħithom, b'edukazzjoni soda. Dawn jipprovdu pedamenti sodi fuq ix nibnu is-soċjetà tal-futur. Tanja Skopazzi tkellmet dwar l-abbuż tad-droga u kif m'għandniex statistika ta' kemm il-persuna li wara nitlesti programm ta' riabilitazzjoni tibqa' ma tieħux droga. Semmej sur President is-sistema legali, imma jiena ngħid ukoll is-sistema ekonomika, il-money laundering, li l-flus li qed tidħol mid-droga qiegħda tmur fil-bini pereżempju u qed tiġi leġittima u kollox jiqpaddil. Anna Borġ qalet li l-prostituzzjoni m'għandix issir legali hekk kif pajjiżi fejn dan sar il-prostituzzjoni żdiedet ħafna. Il-prostituti saru iżjed anonimi u l-pimps saru employers. Hija nseħħeġġet biex f'pajjiżna din issir illegali. Ma ninsewx li dawn huma nies vulnerabbli. Ir-riċerka turina li dawn huma nies vulnerabbli. Il-maġġoranza tagħhom m'għamlux għażla, daħlu fil-prostituzzjoni għax kellhom il-problemi. Ħafna minnhom huma vittmi tal-faqar. Fadder Ivana Tarz vela li minkejja li l-qatt naqas il-faqar fost il-ħaddiema żdied. L-edukazzjoni u l-upskilling mhumiex biżżejjed biex wieħed itejjeb id-dħul tal-ħaddiema pagi baxxi. Sakemm is-suq tax-xogħol jibqa' jitlob unskilled labor mhux imħallas sew, xi ħadd ieħor se jkollu jidħol għalih. L-istat għalhekk għandu jassigura kondizzjonijiet tax-xogħol tajba f'kull settur. Karmel Borġ saħaq li m'hemmx demokrazija mingħajr ġustizzja soċjali. Aħna niċċelebraw l-indipendenza u tajjeb nagħmluh, imma l-verità hija li ħafna mill-flus u l-poter ekonomiku f'Malta mhumiex f'idejna. Sandra Xikluna tkellmet dwar ir-riintegrazzjoni tal-priġunieri u kif l-inġustizzja soċjali tolqot ħafna lilhom tant li 70% tal-priġunieri spiċċaw jerġgħu jidħlu l-ħabs. Priġunier li joħroġ bi ftit euro fil-but mill-ħabs jista' jinsa li ħajsib post biex jikri. Dajem Busuttil spjegat li l-faqar soċjali jinkludi anka lil dawk li huma finanzjament komdi. Aħna fil-viżjoni tagħna tal-qudiem b'dinjità
qegħdin nippromovu approċċ holistiku li jmur lil minn appoġġ finanzjarju. Marija Aurora fejn tkellmet dwar l-anzjanità attiva u kif l-anzjani għandhom ikunu protetti u jingħataw vuċi. It-triq il-qudiem hija ċara. Malta għandha tibda tipprepara għal konsultazzjonijiet nazzjonali, issaħħaħ il-monitoraġġ ta' drittijiet u tal-linja l-liġijiet mal-istandards internazzjonali ġodda. Derrina ġu Stefan dawl fuq il-fatt li l-anzjani qed jispiċċaw banqas flus fil-but. Ħaġa oħra, matul is-snin, iktar madda żmien, l-spending power tal-pensjonanti li jiddependu fuq il-pensjoni tal-gvern biss naqas u se jkompli jonqos. L-Inkirkop tkellmet dwar il-proposti ta' Ivan Bartolo tal-opt-out u kif din tindirizza l-iżbilanċ fis-soċjetà. Għandna ngħixu iktar mill-immutu b'dinjità u naraw ftit din il-liġi tal-opt-out qed tagħti wkoll skop biex id-dinjità titwessa. L-Speaker Anġlu Farrugia min-naħa tiegħu sostna li inutli niftaħru bl-ekonomija jekk ma nagħmlux is-salvagwardji neċessarji.